Inkontru. L-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. B'kanzunetti famużi bħal Food Glory's Food, Where is Love u Wum Papa, Oliver iwiegħed spettaklu mimli mużika u sfin bi storja għall-familja kollha. L-esibizzjoni Unknown Prescription tesplora kunċetti bħal tranzizzjoni, il-frammentazzjoni u l-ġilda fejn il-pitturi u r-ritratti jiddialogaw ma' bosta artefatti storiċi mill-kollezzjoni tal-Mużew tal-Ħaġar. Berbajn xogħol artistiku minn artisti differenti f'Malta, Simple Expressions of Complex Thoughts hija esplorazzjoni tal-espressjoniżmu astratt fil-qalba tal-Belt Valletta. Il-kunċert tal-eluq tal-Malta Spring Festival se jiżżewwaq bil-ħoss uniku tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, b'xogħlijiet ikoniċi minn nofs is-seklu 19 sa snin bikrin tas-seklu 20.